4,200,000 euro minn fondi Ewropej ġew investiti fil-bdiewa żgħażagħ bħala parti minn miżura fil-Programm ta' Żvilupp Rurali li għandha l-għan li tagħti l-opportunitajiet liż-żgħażagħ jitlu fis-settur agrikolu. Fost dawk li gawdew hemm Steve Galea, sit ta' RAZZETT. Fin-Naxxar lil Steve żaruh il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi. Il-Ministru Refalo saħaq li hija ta' importanza kbira li aktar żgħażagħ jitħajru jaqbdu din is-sena partikolari li hija vitali għas-soċjetà b'mod speċjali fi żminijiet ta' sfida. Inti għandek issa bdiewa żgħażagħ li qegħdin jiġu lura lejn dan is-settur qegħdin huma stess jieħdu over mingħand il-missier tagħhom u jkomplu bin-negozju tal-familja. Naħseb dan il-mod qegħdin nuru kemm dan il-gvern huwa solidari mal-bidwi u mas-sajjiet Malti u Awċi. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi spjega li Steve bħala żagħżugħ flimkien maħutu grazzi għal dawn il-fondi Ewropej qegħdin jieħdu ħsieb ir-RAZZETT li kellhom il-ġenituri tagħhom. Din l-iskema biex ngħidulha hekk hija maħsuba biex ngħinu lil bdiewa u raħħala żgħażagħ biex jidħlu f'dan is-settur importanti ħalli ikomplu jinvestu u jkomplu jimxu l-qudiem f'dan is-settur illi rrealizzajna kemm importanti minħabba il-prodott frisk u bnin illi jagħtina. Permezz ta' fondi tal-Unjoni Ewropea se nkomplu nassistu aktar bdiewa u raħħala żgħażagħ biex jagħmlu investiment meħtieġ f'dan il-qasam.